Brabta mad-daqqa li tħalli fuq l-ekonomija din il-pandemija saru n-numru tal-laqat mal-mezzi ta' xandir ta' pajjiżna fejn matulhom ġie komunikat li l-Gvern se jkun qed jagħti għajnuna inkluż finanzjarja sabiex matul dan il-perjodu diffiċli tal-COVID-19 il-mezzi tal-komunikazzjoni jibqgħu joperaw. Din l-għajnuna se tmur għal stazzjonijiet ta' televiżjoni, radju, gazzetti kif ukoll news portals. F'dan il-perjodu tant sensittiv il-mezzi ta' xandir għandhom dmir akbar li jitrasmessu u jwasslu l-messaġġ tagħhom fid-djar waqt li n-nies qed ikunu mħeġġa jibqgħu ġewwa. Fil-fatt Net Television qed jibqa' jsaħħaħ ix-xandir tiegħu inkluż bi programmi ġodda li bdew jixxandru wara nofsinhar fosthom il-programm Viewpoint preżentat minn Roderick Aġus. Mill-ġimgħa d-dieħla Net Television se jkun qed iżid ukoll servizz tal-aħbarijiet bl-Ingliż fis-6:15 mit-2 sal-ġimgħa u fis-7 ta' filgħaxija matul il-weekend.